Jeħtieġ pjan ekonomiku ċar li jagħti nifs lil Maltin u l-Awċin. Ir-realtà hi li l-familji ma jistgħux ilaħqu aktar ma' żieda qawwija tal-prezzijiet fosthom tal-ikel u ħwejjeġ oħrajn. Għaldaqstant hemm bżonn li l-Gvern jagħmel xi ħaġa mill-aktar fis. U dan l-appell tal-Partit Nazzjonalista fid-dawl tal-isfida tal-Uli tal-Ħajja b'diversi proposti fosthom illi ma tibqax tiġi ntaxxata żieda tal-kola, li jiġu introdotti setturi ekonomiċi ġodda pagi aħjar u li jinħoloq fond nazzjonali sabiex tiġi appoġġjata l-industrija tal-importazzjoni u l-esportazzjoni. Għalkemm fl-ħar mill-aħħar huwa il-Gvern il verament għandu jgħin liċ-ċittadin fl-isfond ta' prezzijiet ta' ikel u affarijiet essenzjali oħrajn li kontinwament qed jiżdiedu. Matul il-jum tal-erba', Net News taqsal il-Prim Ministru Robert Abela x'se jkun qiegħed jagħmel sabiex irrażżan il-prezzijiet. Babela jgħidilna nistaqsuh f'Jannar. Dan ifisser li wara xhur sħaħ ta' inflazzjoni qawwija u prezzijiet jiżdiedu, minflok il-Gvern qed jażel li jieħu azzjoni llum qabel għada qed jipproġetta li jibqa' jistenna ġimgħa oħra. U kif Abela ma kienx ċar dwar se jkun qed jagħmel dejjem jekk verament fil-preżent impjan ta' azzjoni, l-esperti qalulu li dan il-pass immissu ilu illi ħadu. Brabta ma dan kollu, il-ħamis filgħodu, Net News saqsal il-membru tal-Kabinet Byron Camilleri illi min-naħa tiegħu insista li l-Gvern diġà qed jagħmel ħafna biex iraħħas il-prodotti essenzjali. Qed nagħmlu ħafna sabiex anke l-prezzijiet ġewwa pajjiżna ma jolgħux anke fejn jidħol prodotti essenzjali. Ċertament, il-ċittadini Maltin u Awċin huma konxi li jekk il-Gvern qiegħed jagħmel ħafna biex iraħħas il-prezzijiet żgur illi dan mhux biżżejjed. Bil-prodotti tal-merċa jiżdiedilhom il-prezz ġimgħa wara l-oħra u bil-membru parlamentari Ewropew Laburista Alex Agius-Saliba joħodha kontra l-aġenti lokali minflok jirsisti mal-Gvern tal-Labor biex isib soluzzjoni.